Il-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija flimkien mal-entitajiet parteċipi fil-Partnership Transforming Health and Care Systems nedew l-ewwel sejħa kollaborattiva l-entitajiet lokali kemm mis-settur privat kif ukoll dak pubbliku sabiex jikkollaboraw ma' entitajiet internazzjonali fuq proposti ta' riċerka. Dan tħabbar f'konferenza tal-Gvern bit-tema nwettqu flimkien e kif ġie spjegat li l-fond konġunt bit-titlu Healthcare of the Future għandu allokazzjoni ta' €9,000,000 fis-sena. L-MCST hija waħda minn 63 entità minn 26 pajjiż li tipparteċipaw fil-partnership fuq it-trasformazzjoni tas-sistemi tas-saħħa u kura taħt il-programm Horizon Europe. Is-sistemi tas-saħħa u kura fl-Ewropa qed jaffaċċjaw sfidi komuni li jirrikjedu soluzzjonijiet koordinati. Transforming Health and Care Systems tippreżenta opportunità strateġika unika fejn entitajiet u partijiet differenti interessati jinaqdu, joħolqu sinerġija, jikkoordinaw ir-riċerka u l-innovazzjoni, jiffaċilitaw id-diġitalizzazzjoni tas-servizzi tas-saħħa u kura u jsostnu t-trasformazzjoni tas-sistemi tas-saħħa u kura permezz ta' soluzzjonijiet innovattivi mimlija barfien u evidenza. Iċ-Chairman tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija Tonio Portuguese qal li l-għan ta' din l-isħubija huwa li tgħin biex tinżamm u titjib is-saħħa tal-poplu. Huwa żied jgħid li l-MCST hija kburija bl-involviment attiv tagħha f'din l-isħubija. L-Kunsill Malti għax-Xjenza u Teknoloġija nsabu aħna sodisfatti u onorati u motivati dana il-proġett ġdid li qegħdin inħabbru llum li huwa trasformazzjoni wkoll ta' opportunitajiet fil-qasam tas-saħħa pubblika u anki privata u anki dika tal-kura fost il-pazjenti tagħna. Naturalment, dal-proġett ukoll għandu laqta soċjali. Indirizza din il-laqgħat informazzjoni ma' riċerkaturi u l-membri konċernati kien hemm ukoll is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Kita Zupparditanti fejn qal li programmi bħal dawn se jippromovu l-innovazzjoni fis-settur tas-saħħa għal benefiċċju taċ-ċittadini. Huwa partnership ma' pajjiżi mill-Unjoni Ewropea u anke pajjiżi oħrajn fejn ir-riċerkaturi Maltin flimkien ma' sħubija ma' riċerkaturi barranin se jagħmlu riċerka fil-qasam tas-saħħa biex bekk anke jtejbu l-kwalità tal-ħajja tas-soċjetà ġenerali. Aktar informazzjoni fuq din is-sħubija tinsab fuq il-website tal-MCST u l-website ta' THCS Partnership.